Deputati nazzjonalisti qalu li l-Partit Nazzjonalista qed isir irrelevanti u qatt ma jista' jiġi elett fil-gvern. Zvelat dan il-Malta Today hekk kif fil-laqgħa tal-grupp parlamentari tas-sibt, 3 deputati nazzjonalisti, Claudio Grech, Beppe Fenech Adami u Mario De Marco, ċanfru lill-Kap nazzjonalista Adrian Delia. Is-sibt Adrian Delia laqgħa l-grupp parlamentari u l-kumitat eżekuttiv sabiex jiddiskutu l-governanza t-tajba. Iżda d-dikors ta' Delia qajjem rabja kbira fost id-deputati nazzjonalisti. Irrabjati għax Adrian Delia mhuwiex jattendi u jkun minn ta' quddiem fil-protesti organizzati fil-Belt. B'deputati argumentaw li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delia qed isir irrelevanti. Il-Malta Today rrappurtat li d-deputat nazzjonalista Claudio Grech qal li l-Partit Nazzjonalista f'din is-sija kruċjali kellu jieħu pożizzjoni ċara u jagħmel xi ħaġa. Miegħu qablu wkoll l-eks viċi kapijiet Beppe Fenech Adami u Mario De Marco li qalu lil Adrian Delia li t-tmexxija tiegħu mhux tħalli l-ebda effett. Għal Adrian Delia qabeż is-Segretarju Ġenerali T-Pn li tkarrab sabiex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad minħabba li l-Partit Nazzjonalista huwa maqsum bejn in-nies ta' Adrian Delia u n-nies tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil, tant li d-deputati li għallejn Busuttil imorru miegħu il-protesti. Deputat ta' esperjenza twila fil-Partit Nazzjonalista qal lill-Malta Today li l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista ma jistgħux ikomplu sejrin hekk. B'Adrian Delia qatt ma nistgħu nirbħu elezzjoni. Il-Malta Today qalet li Adrian Delia għadu mhux igawdi l-fiduċja la tad-deputati nazzjonalisti u lanqas tal-elettorat minħabba l-allegazzjonijiet serji li għamlet dwaru Defni Karwana Galizja fl-2017 li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġie mill-prostituzzjoni. Allegazzjonijiet li dwarhom Adrian Delia evita li jitlob inkjesta maġisterjali sabiex inaddaf ismu. Intant il-gazzetta kulħadd Zvelat kif il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia ingħata l-parir li kemm jista' jkun li jevita li jindirizza attivitajiet fejn ikun jista' jiġi mistoqsi domandi mill-ġurnalisti. Dan biex skont il-pariri ta' dawk ta' madwaru jevita li jiżbalja kif għamel bosta drabi kemm ilu kap u konsegwenza ta' hekk idawwar il-kanuni fuq il-Partit Nazzjonalista. Il-gazzetta kulħadd qalet kif imkejjen fl-istamperija sostnew li anki dwar temi li bħalissa l-Partit Nazzjonalista jipprova jerkeb fuqhom u li saħansitra Delia tisemmi kontinwament jistgħu jsiru ħafna domandi u għalhekk lil Delia qalulu biex jevita li jindirizza lill-midja ta' spiss. Minflok ħadmulu sistema fejn jitkellem biss waħdu. Il-kulħadd qalet kif sal-bieraħ stess Delia żel li jitkellem permezz ta' messaġġi spissi fejn qudiemu jkollu biss il-kamera ta' net television u saħansitra għandu ordni stretta biex jaqra biss dak li jkollu miktub. Dan in-nuqqas ta' fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni ir-riżultat ta' xhur li maturhom Adrian Delia baqa' ma ħax kontroll fil-Partit Nazzjonalista u għamel żbar wara l-ieħor. Saħansitra konsegwenza ta' dan kien hemm stħarrit sa nhar il-ħadd stess li wera kif mhux fdaqt mill-maġġoranza assoluta tal-Maltin u l-Ewċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.